Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mad-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern żar l-uffiċċji tal-Fondazzjoni Richmond f'Santa Venera li toffri bosta servizzi professjonali lil dawk il-persuni li jbatu minn problemi ta' saħħa mentali. F'din iż-żjara ġie spjegat kif stħarriġ mill-Fondazzjoni Richmond wera li l-pandemija laqtet is-saħħa mentali tan-nies fosthom anke bis-solitudni. Matul is-sena li għaddiet id-domanda l servizzi ta' terapija żdiedu b'madwar 500 sessjoni, waqt li telefonati fuq il-linja tal-għajnuna 1770 żdiedu b'4 darbiet biex laħqu total ta' 3600 telefonata. Il-Fondazzjoni Richmond ingħatat appoġġ finanzjarju mill-Ministeru għas-Saħħa u s-Servizzi tas-Saħħa Mentali sabiex testendi s-servizz tal-Helpline 1770 u jibda jiġi offrut 24 siegħa kuljum, 7 ijiem fil-ġimgħa. L-istudju wera wkoll li matul is-sena l-impatt fuq is-saħħa mentali kawża tal-COVID-19 mistenni li jkun aktar qawwi. Bl-esperti qed jenfasizzaw l-importanza li s-servizzi tas-saħħa mentali adekwati ikunu disponibbli sabiex itaffu l-effetti fit-tul. Matul iż-żjara l-Prim Ministru u d-Deputat Prim Ministru raw mill-qrib is-servizzi offruti mill-Fondazzjoni Richmond. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-Gvern se jibqa' impenjat li jipprovdi l-għajnuna kollha sabiex il-Fondazzjoni Richmond tibqa' toffri l-aħjar servizzi professjonali fil-qasam tas-saħħa mentali, partikolarment fix-xhur u fis-snin li ġejjin. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern ratħaj lill-impjegati tal-Fondazzjoni filwaqt li afferma mill-ġdid l-impenn tal-Gvern li jkompli jressaq is-servizzi tas-saħħa eqreb il-komunità. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Richmond Anthony Gulawmir irringrazzja lill-Prim Ministru li Deputat Prim Ministru tas-Sosten Finanzjarju li ngħatat il-Fondazzjoni matul is-snin fejn saħaq li n-nefqa ta' 3 miljun euro fis-sena f'servizzi ma kienx tkun possibbli mingħajr l-għajnuna tal-Gvern. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Stefania Di Meksant qalet li Malta teħtieġ servizzi ta' saħħa mentali aktar varjati u b'riżorsi tajba fil-komunità.